Fis-stqarrija l-Għaqda Repubblika rreferita l-investigazzjoni tat-Times li kixfet kuntratti ieħor ta' konsulenza li Joseph Muscat daħal għalih kif spiċċa minn Prim Ministru ma' imprendituri li meta kien Prim Ministru nnegozja mal-Gvern tiegħu. Repubblika qalet li Joseph Muscat u l-klijent tiegħu iriduna nemmnu li kumpanija li ddaħħal ma' 13,000 euro fis-sena mill-beħ ta' safar eżotiċi l-istat qabbad konsulent u tħallsu kważi 12,000 euro fix-xahar. Bl-istqarrija tajt li l-ebda kumpanija ma tħallas konsulent 10 darbiet dak li taqlam. Ir-rapport tat-Times jikxef kif Muscat daħal dawn il-flus mingħand l-istess persuna li kien direttur maniġerjali tal-Casino Dragonara fanqas minn sena minn meta l-gvern tiegħu kien iffirma deal ġdid mal-istess Casino. Muscat min-naħa tiegħu qed jinsisti li huwa innoċenti u spiċċa jattakka lit-Times. Fi kliem Repubblika, Joseph Muscat jista' jagħmel dan kollu għax min suppost jinvestiga l-korruzzjoni jibża minnu għalkemm tinsisti li hu fl-aħħar mill-aħħar se jkollu jħallas ta' emilu.